Il-kap nazzjonalista Bernard Grech iddefenda l-waiver li kien ingħata lill-kumpanija ħabiba ta' Adrian Delia u Lorenz Gonzi, Skanska, f'każ ta' problemi li jimmaterjalizzaw fil-bini tal-isptar Mater Dei. Bernard Grech għamel dan waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista quddiem l-isptar Mater Dei fejn ftaħar bil-ħidma ta' Gvern Nazzjonalista qabel l-2013 fis-settur tas-saħħa, però madankollu naqas milli jsemmi dan il-famuż waiver li minħabba fih kellhom jintefqu l-flus tal-poplu biex jagħmlu tajjeb għalih. Affaċċjat mistoqsija minn One News dwar dan, Bernard Grech m'għamel xejn ħlif xi dubju fuq is-sewwa magħruf. Dan minkejja li rapport mill-Awditur Ġenerali stess Mejju tal-2018 kien ikkundanna dan il-waiver. Il-Gvern Laburista meta tela fl-2013 kien tkellem dwar dak illi kienu qalu kien konkret difettus. Skanska fi frar tal-2009 kienet iffirmat ftehim mal-Gvern ta' Lorenz Gonzi fejn fih l-istess gvern ċeda dritt li jfittex lil Skanska f'każ li joħorġu xi difetti fil-proġett ta' Ruq li kien taħt ir-responsabbiltà tagħha. Fl-2014 ġie skopert il-konkos difettus f'Mater Dei fi żmien meta l-Gvern kien beda bi pjanijiet sabiex jibni żewġ solari fuq l-emerġenza sabiex jiżdiedu sodot fl-istar. Dak iż-żmien analiżi tal-binja mill-Kumpanija Internazzjonali Arup kienet iwriet li l-konkrit fil-binja tal-emerġenza ma kienx b'saħħtu biżżejjed biex jiflaħ iż-żewġ solari. Riżultat ta' dan ġiet stmata l-ispiża ta' 150 miljun euro mit-taxxi tal-poplu biex dan il-konkos jitranġa. Intant, avukat li għal snin twal kien konsulent tal-kumpanija Svediża kien propju dak li ħamis filgħodu kien bis-Swid Bernard Grech, Adrian Delia. Fil-fatt fil-biografija online tiegħu Delia kien ftaħar li għal snin twal kien konsulent tal-kumpanija. Madankollu l-kap nazzjonalista spiċċa jiddefendi anke din il-kwistjoni. Ejjew nirrispettaw dak ix-xogħol, ejjew nirrispettaw dik il-professjoni, ejjew nirrispettaw ir-relazzjoni bejn il-klijent u l-professjonist, bejn il-ħaddiem u min jinqeta' b'dak is-servizz.